Philip Von Brockdorff, il-kap tad-dipartiment tal-ekonomija fl-Università ta' Malta, qal li l-baġit tas-sena 2015 se jwassal biex Malta tkun kompatibbli mal-patt fiskali finanzjarju tal-Unjoni Ewropea. Minnaħa għandna tkabbir ekonomiku li ovvjament allura jwassal iktar ġid ekonomiku fil-pajjiż, imma fl-istess ħin hemm ukoll trażżin tan-nefqa pubblika li importanti wkoll biex dan ukoll jgħin ħalli jsostni l-ekonomija Maltija. Huwa rrefera l-artiklu miktub mill-ekonomista Ingliż David Bailey. Fih Bailey qal li mhux faċli li jkollok tkabbir ekonomiku u tnaqqis fid-deficit fl-istess waqt. Iżda dan kien possibbli f'Malta x'minflok miżuri ta' austerità iddaħħlu miżuri li jinċentivaw ix-xogħol u l-investiment. Mistoqsi xi spikka fil-baġit, Von Brockdorff spjega kif inċentivi għal negozji u dawk soċjali se jkumplimentaw lil xulxin. Jiġifieri dan ukoll għandu allura joħloq bilanċ bejn it-tkabbir ekonomiku li wassal ovvjament għal iktar impjiegi u ovvjament iktar ġid bħala riżorsi ekonomiċi, ma fl-istess ħin ukoll mhux intesew dawk li jistgħu jaqgħu lura u għandhom bżonn iktar għajnuna minn ħadd ieħor. F'dak li għandu x'jaqsam mal-kompetittività, Von Brockdorff semma l-investiment fl-impjant tal-Power Station li se joħloq iżjed impjiegi u attività ekonomika akbar. Iżda mhux biss. Iwassal biex konna traħħis fil-kontitt tad-dawl għall-industrija privata, ġifieri importanti għaliex il-prezzijiet taż-żejt worldwide qed jonqos, u allura importanti li aħna nżommu l-kompetittività tagħna. Il-kap tad-dipartiment tal-ekonomija għamel referenza wkoll għat-tibdil li saħħaħ il-lif tal-maternità. Naħseb il-miżura li tħabbret il-bieraħ għandha tgħin ukoll biex tagħti inċentiva lin-nisa jibqgħu attivi fid-dinja tax-xogħol. Għandna ħafna nisa li żdiedu wkoll l-attività tagħhom fil-attività ekonomika. Imma anke permezz ta' il-miżura għandha wkoll tgħin biex issaħħaħ il-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol.